naħseb ħafna nies li kellhom ċans iduru l-palazz taw kas l-affreski sbieħ li hemm fis-sala li ngħidulha s-sala tat-tron fejn hemm l-affreski impitrin mill-artist Matteo Perez da Lecco u li juru episodi mill-assedju l-kbir. Ftit imma nies jafu illi wara li ħoloq dik l-opera tarti kbira ħafna, Matteo Perez da Lecco uża l-istess kompożizzjonijiet tiegħu biex joħloq inċiżjonijiet u dawn huma inċiżjonijiet li għandi quddiemi issa. U ħoloq sensiela ta' inċiżjonijiet ibbażati fuq il-kompożizzjonijiet li kien ħoloq propju għas-sala l-iktar importanti fil-palazz. Niftakru li dik is-sala kienet fejn kienu jiltaqgħu ma' nies importanti, viżitaturi prominenti li kienu jiġu jżuru il-Gran Mastru, kienu jkunu ospitati propju f'dik is-sala. U nistgħu nimmaġinaw dak il-mument meta Gran Mastru jrid juri jikkomunika l-importanza tal-assedju l-kbir mhux biss għal-Malta, mhux biss għall-Orni, immanka għall-Ewropa. Il-fatt illi it-torok ma rnexxilhomx jieħdu il-pajjiż. Imma importanti wkoll li niftakru li Matteo Perez da Lecco ħoloq ukoll sensiela ta' inċiżjonijiet. U l-utilità tagħha di l-inċiżjonijiet kienu utli biex allura jintbagħtu f'pajjiżi oħrajn biex ikunu jafu allura l-istorja tal-assedju l-kbir. Mhux biss allura min iżur Malta, ma min ikun jista' jakkwista dan is-sett ta' inċiżjonijiet. Għal xi raġuni li għadna ma nafux sew, dil-biċċa xogħol li Matteo Perez da Lecco qabadtu printja dawn l-inċiżjonijiet għal rasu ma ġbitux il-Gran Mastru u nafu li għamlu minn kollox biex jeliminaw biex ineħħu dawn l-inċiżjonijiet mill-bookshops fl-Italja. Imma nafu wkoll li xorta baqgħu jsiru prints. U hawnhekk fil-Biblioteka Nazzjonali għandna l-fortuna kbira li għandna sensiela sħiħa ta' dawn l-inċiżjonijiet li ħoloq Perez da Lecco. F'dawn l-inċiżjonijiet interessanti għaliex juru il-kompożizzjonijiet tal-assedju l-kbir tal-affreski f'iktar dettall. Dettall li tippermettilek allura l-inċiżjoni jekk qed tgħid pinna u karta. Jiġifieri bniedem setgħu joqgħod jiflihom l-episodji jista' jifli l-episodji u jsegwi d-direzzjonijiet ta' x'kien qed jiġri f'dak l-episodju partikolari fid-dettall. Apparti minn hekk imma dal-album huwa interessanti għal żewġ raġunijiet. L-ewwel ħaġa hija waħda mill-ewwel pjanti li għandna tal-belt kif kienet maħsuba f'dak l-ewwel snin. Hawnhekk il-belt narawha mimlija bid-djar u bil-bini importanti tal-Ordni ta' San Ġwan. Imma mhux kollox kien mibni fil-fatt, allura nafu li Perez da Lecco kellu aċċess għal diżinijiet ta' x'kien ipproġettat imma li kien għadu ma sarx. U pereżempju naraw il-mandrakjo, l-erja li nafuha bħala il-mandraġġ. Li hawnhekk tidher qisha port żgħir, imma fil-fatt nafu li ma saritx. Ir-raġuni l-oħra għalfejn hija importanti dil-album huwa importanti ħafna huwa għaliex juru żewġ kompożizzjonijiet sħaħ li llum nafu li kellhom jiġu parzjalment imneħħin. Qed ngħidha għal dawk l-affreski li hemm fuq il-ħajt oppost tat-tron fejn hemm il-gallerija tal-mużiċisti. Biex tinħoloq dik il-gallerija tal-mużiċisti fl-ewwel snin tas-seklu 19, meta dik is-sala nbidlet kompletament bħala diżin ġiet l-affreski ġew mgħottija, nafu wkoll li nħolqot gallerija tal-mużiċisti li għalija kellhom allura jitneħħew ftit mill-affreski. Allura, grazzi għal żewġ inċiżjonijiet li għandna f'dal album, nistgħu naraw allura x'inhu huma dawk il-partijiet mitlufin li ma jistgħux jerġgħu jiġu lura allura fil-palazz. Imma l-inqas hekk nafu x'kien hemm.